F'Ottubru 2026 il-Gvern Awstraljan ser iniedi OzAlert, sistema nazzjonali ta' twissija li tibgħat messaġġi ta' emerġenza lil mobiles, tablets u smartwatches kompatibbli. L-OzAlert ser jgħinek biex taġixxi malajr f'emerġenzi lokali u nazzjonali, inkluż nirien, arar, ċikluni, theddid għas-sigurtà u emerġenzi tas-saħħa pubblika. Qabel ma tiġi mnedija l-OzAlert, għandna bżonn nittestjaw is-sistema u ngħinuk taraf kif ikun OzAlert u kif jinstema'. L-ittestjar fil-komunità ser isir f'Ġunju 2026 f'postijiet magħżula. Ara postijiet, dati u ħinijiet fis-sezzjoni Community Testing tal-website tal-OzAlert. Ser ikun hemm test nazzjonali nhar it-tnejn 27 ta' Lulju 2026. Il-ħinijiet ivarjaw skont iż-żona tal-ħin. Iċċekkja s-sezzjoni National Test tal-website tal-OzAlert għal-ħin fil-lokalità tiegħek. M'għandekx bżonn li tinkiteb jekk l-apparat tiegħek hu kompatibbli ser tirċievi test ta' twissija bħal dan. Waqt it-test, l-apparat tiegħek ser idoqq ħoss qawwi ta' sirena u ser jivvibra għal 10 sekondi. Anke jekk qiegħed fuq silent jew do not disturb, jekk dan forsi jiddisturbak jew l-għamlek tħossok mhux sigur, itfi l-apparat tiegħek jew uża l-aeroplane mode qabel it-test u ħallihom hekk għal mill-inqas siegħa. Jekk tirċievi test ta' twissija waqt li tkun qed issuq, tmiss il-mobile tiegħek. Il-kliem tal-messaġġi tal-OzAlert ser jgħidu li huma test, m'għandek għalfejn tagħmel xejn. F'emerġenza, segwi l-istruzzjonijiet tal-OzAlert biex iżżomm lilek innifsek u lil ħaddieħor sigur. Għal aktar informazzjoni żur ozalert.gov.au.